Nilqakom għar-raba' programm f'dina is-sensiela fejn qed nagħmlu studju profond ta' Salm 2 sabiex noħorġu dak li Jexua stess qalilna permezz tal-Apostlu Mattew f'kapitlu 24 tal-Vanġelu ta' Mattew fejn Jexua jitkellem x'ikun qed jiġi fl-aħħar żminijiet u fejn jgħidilna wkoll biex niftħu għajnejna u ma nitħawdux meta naraw dawn l-affarijiet qed jiġru. U qed naraw f'Salm 2 fejn is-salmista qed jgħid isma' għaliex il-ġnus qed jaħduha kontra Alla, għaliex qed jippjanaw biex jiġu u jiġġieldu ma' Alla, jirrabjaw għaliha. Ma jafux li daw qatt huma se jirbħu, ma jafux li Alla dejjem ser jirbaħ. Il għaliex qed joħduha kontri u kontra il-midlub tiegħu, ġifieri kontra Jexua il-Messija. U kompla s-salmista jgħidilna l-isma, meta jara dal-affarijiet Alla mis-sema jitħaq. Qed jistaporti, qed joħodha bħalissa bil-mod, ma jfissirx li ħajbqa' joħodha bil-mod. Sal-aħħar xi darba anki s-salmista hawnhekk jgħidilna li l-korla t'Alla se tibda niżla fuq id-dinja, ser taqa' fuq din id-dinja u l-illa tiegħu ser tkexkixhom rajna. U qrajna anke f'Rivelazzjoni kapitlu 6 x'ser ikun qiegħed jiġri u kif is-sinjuri u l-fqar, il-kbar u żgħar, kulħadd ser jibża. Kollha ħajtwerru daw li llum qed joħduha kontra Alla, daw li jaħsbu li mhumiex taħt l-awtorità ta' Alla. Kollha ser jitwerru meta jaraw il-Jexua ġej. Rajnieh dan fl-iktib tar-Rivelazzjoni, imma biex nieħdu idea ta' x'ser jiġri meta jerġa' jiġi Jexua. Ejja ħalli naqraw x'jgħid il-profeta Zakkarija li jitkellem propju fuq da kollu f'kapitlu 14 tal-ktib tiegħu. U ħanaqraw minn versi 1 sa 10 daqstant. Inħeġġiġkom sabiex jkollkom il-Bibja magħkom ħataqraw miegħi jew għall-inqas iktbu l-iskritturi ħalli mbagħad wara kunu tistgħu tfittxuhom u taraw intom bajnejkom x'hemm miktub. Ħanibdew mela Zakkarija kapitlu 14 versi 1 sa 10. Ara, għad jiġiju għal-mulej meta jaħdulek ġiedek priża u jaqsmuh bejniethom f'nofshok. Jien niġbor l-ġnus kollha kontra Ġerusalemm għat-taqbira u l-belt taqa' f'idejhom. U djar jisilquhom, lin-nisa iwaqqgħuhom fil-għajb. Nofs il-belt tkun itturufnata, imma l-bqija tal-poplu ma jinqatax mill-belt. U joħroġ il-mulej jitqabad ma' dawk il-ġnus bħal fi żmien il-gwerra f'ġurnata ta' taqtija. U jifqu riġlejh dakinhar fuq il-muntanja taż-Żebbuġ li biswit Ġerusalemm. In-naħa tal-Lvant u l-muntanja taż-Żebbuġ tinqasam minn nofsa. Bwiet wiesa ħafna min-naħa tal-Lvant għan-naħa tal-Punent nofs wieħed tal-muntanja jersaq lejn it-tramuntana u n-nofs ieħor lejn nofsinhar. U l-wied tal-muntanji tiegħu jingħalaq minn ġewwa sa Ġazar u jingħalaq bħalma ngħalaq minħabba fit-terremot fi żmien Użija, is-Sultan ta' Ġuda. Imbagħad il-mulej Alla tiegħi jiġi flimkien mal-qaddisin kollha tiegħu u jiġri dakinhar li ma jkunx hemm dawn imma sir dawk sieħ u jkun jum waħdini magħruf mill-mulej. Ma jkun hemm la binar u lanqas bil-lejl għax fil-għaxija jkun hemm id-dawl dakinhar minn Ġerusalemm joħroġ il-maġieri nofsu lejn il-Baħar tal-Lvant u nofs ieħor lejn il-Baħar tal-Punent. U jibqa' jiġri sajf u xitwa. U l-mulej ikun imbagħad is-sultan fuq l-art kollha dakinhar il-mulej ikun wieħed u ismu wieħed. U l-art kollha tinbidel f'wita minn Ġeba sa Rimon fin-naħa tan-nofsinhar. Iżda Ġerusalemm titolla fil-post fejn tinsab. Fuq x'qed jgħid hawnhekk Zakkarija qed jgħid illi meta jerġa' jiġi Jexua u saħħ se jmissu fuq il-muntanja taż-Żebbuġ se isseħħ terremot immens u għalkemm hawnhekk qed jitkellem biss fuq x'ser jiġri ġewwa Ġerusalemm ma jfissirx li dan it-terremot ser jinħass biss ġo Ġerusalemm. Dan huwa terremot li se jinħass mad-dinja kollha. Biex muntanja ġo Ġerusalemm
tinqasam u parti tmur naħa u parti tmur oħra u bejniet ġiwiet bil-fors irid ikun ċaqli sismiku qawwi ħafna li jaffettwa id-dinja kollha. U għalhekk ħafna se jitwerru meta jaraw dak li qed jiġri dakinhar. Imma biex tkunu tafu x'qed tgħid il-kelma u tkunu tafu kemm qawwi dan it-terremot, araw x'qal fuq Ġerusalemm fejn qed jgħid illi l-għolja fejn fuqha jkun hemm it-tempju ħadd itolla l fuq, ġifieri dan it-terremot tant se ikun qawwi meta jiġi Jaxua illi l-għolja fejn illum hemm il-Muskeja tal-Musulmani ħatolla l fuq li tkun tidher minn bogħod ħafna issa allura għax forsi intom ma tafux il-muntanja fejn hemm bħalissa il-Muskeja tal-Musulmani hija muntanja baxxa komparata mal-muntanji tal-madwar. Imma meta jiġi Jaxua l-affarijiet ħajkunu bil-maqlub dan it-terremot tant se jkun qawwi illi din il-muntanja ser jerfagħha l fuq. Araw kemm ser ikun qawwi dan it-terremot li se jaffettwa id-dinja kollha u ħafna ser jitwerru meta jaraw x'qed jiġri. Mbagħad qedna fis-san wara dan kollu wara li Alla ikexkixhom bil-korla tiegħu mbagħad rajna kif tibda il-millennium, it-tmexxija ta' Jaxua fuq din id-dinja. U qrajna minn versi 7 sa 9 fejn Jaxua ser jibda jmexxi bil-virga tal-ħadid. U allura issa ser niġu għall-aħħar skritturi, għall-aħħar 3 skritturi f'dan is-san u ħammorru naqraw u ħanistudjaw versi minn vers 10 sa vers 12. Għandna 3 tifrus illi f'dana il-ħin li għandna allokat hawnhekk għalina llum ser nistudjaw dawn it-3 tifrus. U dawn il-frus jaqraw hekk ara. Għaqdu lil Mulej bil-biża' u bil-roda riġlej busu li ma jadabx u intom tinqerdu għax ma lajti xel il-qilla tiegħu ħin jadawk kollha li jistkennu fih. Hawnhekk interessanti qegħdin naraw illi wara li s-san beda jgħidilna x'ser jiġri fid-dinja, issa biex jikkonkludi s-salmista permezz ta' l-Ispirtu Santu għax ma ninsawx li meta nkiteb dan is-salm David kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu tal-inqas dak li qed jgħid David hawnhekk hija dak li il-messaġġ li Alla jrid iwassal lill-poplu tiegħu. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti għaliex meta aħna nistudjaw il-kelma t'Alla, il-kelma t'Alla dejjem kienet Alla qed iwassal il-messaġġ tiegħu lill-poplu. Infatti narawha kemm fil-ktieb tad-Deuteronomju u anke fil-ktieb tar-Rivelazzjoni fejn Alla jgħid nisma' iżidu xejn u tnaqsu xejn minn din il-kelma. Propju il għaliex kien hemm il-bżonn li Alla jgħidilna di, il għaliex Alla jaf kollox u jaf li l-bniedem kien se jagħmel propju dak, kien se jżid u jnaqqas mill-kelma t'Alla biex il-kelma t'Alla iġiba toġob lilu u jgħix kif jixtieq hu. Imma bħalma dejjem naraw aħna meta qed nagħmlu hekk qegħdin nitbedu minn Alla m'aħniex qed inkunu qrib tiegħu u dan qed ngħidha għal ħafna affarijiet. Qed ngħidha kemm għal dawk li ma jemmnux bħalma jgħid dan is-salm, dawk li ma jemmnux jiġu kontra Alla, imma s-salm fil-fatt ma tantx jitkellem fuq nies li mhumiex jemmnu ta' is-salm jitkellem fuq nies li jemmnu f'Alla hekk qed jiġu kontrih, kieku ma jemmnux f'Alla ma jiġux kontra Alla. Imma s-salm fuq dawn nies jitkellem u għaldaqstant, issa mhux qed jitkellem biss fuq nies li jemmnu li hemm Alla ta', imma għandek ukoll nies li jemmnu f'Alla u jsejħu lilhom infushom Kristjani imma propju qed jagħmlu bil-maqlub ta' dak li Alla qal meta qed iżidu u qed inaqsu mill-kelma ta' Alla. Pereżempju, darba minnhom jiena smajt studju fejn predikatur qal illi issa m'għadniex taħt il-liġi t'Alla u għaldaqstant meta nistudjaw Salm 119 inneħħu l-kelma liġi, inneħħu l-kelma kmandamenti, inneħħu l-kelma statuti, inneħħu l-kelma praċetti, inneħħu l-kelma Tora u minflok dawn kollha impoġġu l-kelma Ġesu. U hawnhekk fl-opinjoni li tiegħi nemmen li dal-predikatur kien qed jiżbalja għal raġuni li kien qiegħed inaqqas
il-kliem minn dak is-salm u kien qed iżid kelma f'dak is-salm. Xi ħaġa li Alla qalilna biex ma nagħmlux. U fuq hekk qed jitkellem dan is-salm. Ejja noqogħdu attenti illi meta aħna qed nemmnu f'Alla ma niġux kontrih. Illa li ħafna jaħsbu li biex tiġi kontra Alla tittamel liġijiet ħżiena bħalma fil-fatt isiru ħafna ta' titkun pereżempju ħallil, titkun qattil, titkun midaj, titkun giddieb, kollha huma ħżiena mhux qed ngħid li huma tajbin daw ta' imma mhumiex dawk biss il-valuri li rridu nieħdu ħsieb. Jekk Alla għandu liġi naraw li rridu nimxu magħha u xbajna ngħidu minnu dak il-liġi ta' Alla l-Missier Jexua l-Missija li huwa l-kelma ta' Alla huwa it-Torah magħmul bniedem. Għalhekk aħna l-logo tagħna ngħidu inwasslu id-dawl tal-kelma ħajja f'dinja mudlama. Bl-Ingliż il-kelma hija illi aħna nġibu id-dawl tat-Torah ħajja. Għaliex għax Jexua huwa it-Torah ħajja. Mela aħna bil-messaġġi tagħna qed inġibu d-dawl tat-Torah ħajja f'dinja mudlama. F'dinja li ma tafx il-Jexua aħna qed inwasslu lil Jexua, qed inwasslu l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Ejja ħalli naraw allura nibdew nistudjaw daw il-frus. U qed naraw illi David ispirat mill-Ispiritu Santu issa qiegħed itina twissija. U qed itina twissija billi qed jgħidilna issa slaten ifmu sewwa dwidbu intom li taħkmu l-art. Hawnhekk ma ninsawx illi s-salmista kien qed jgħidilna biex inkunu għaqlin, inkunu għaqlin. Dak li qed jgħid meta qed jgħid dan id-diskors, u issa slaten ifmu sewwa dwidbu, jifri kunu għaqlin, għamlu l-għażla tajba. Intom illi taħkmu din l-art, intom li qed tagħmlu daw il-liġijiet moqżiża, intom li lesti li ddaħlu pereżempju liġijiet ta' abort fil-pajjiż, qtil ta' trabi innoċenti. Twidbu, kunu għarrif issa, ifqu għamlu dawn l-affarijiet. Dak li qed jgħid f'din it-twissija is-salmista. Ħabib tiegħi, araw dejjem l-istorja tal-poplu tal-Alla u x'dejjem l-istess kienet. Meta l-poplu tal-Alla kien qed jgħix mal-Alla kien imbierek, meta l-poplu tal-Alla ddeċida li jdur minn triqatu u jibda jadura Alla toħra qima Alla toħra waqgħet il-korla tal-Alla fuqu u dejjem ġie kastigat. U dak li qed jiġri bħalissa, dak li qed naraw seħ madwarna b'din il-COVID-19, madwarna b'din il-pandemija madwarna, Alla qed jibda jirrabja, qed jibda jiċċaqlaq, qed jibda jieħu passi, qed jibda jbeżbiżilna bil-mod. Għadna fi programmi oħra araw u x'dak kollu li kellu jiġi mrijad fid-dinja qed jiġi mrijad. Huma biss il-popli li ma jridux joqogħdu taħt l-awtorità tal-Alla li qed jippruvaw jagħmlu dak kollu possibbli biex jekk jista' jkun nerġgħu neqgħu ngħixu dik il-ħajja ixxellerata. Jiena mhux qed ngħid li m'għandniex immorru lura ngħixu il-ħajja kif kienet senilu ta' bla maskli u dawn l-affarijiet, imma ħajja ixxellerata li d-dinja qed tgħix u Alla għal sena sħiħa s'issa, għal sena sħiħa ġdaqt nagħlqu sena bi għaddejjin di waqqaf kollox. Imma l-poplu mhux qed jieħu il-messaġġ, il-poplu mhux qed jiġi mwiddeb, il-poplu mhux qed jażel li jkun għaqli u jerġa' jdur lejn Alla u fuq dan ħanitkellmu issa fil-programm li jmiss, fis-sensiela li jmiss fejn ħankomplu nitkellmu fuq x'qal Jexua f'Mattew 24. Imma mbagħad ħanoħorġu minn dan is-salmu ħammuru fi skrittura li ħafna jafu u meta niftħuha ħanaraw kemmu kbir it-talim ta' din l-iskrittura u x'għandna nagħmlu u ma nagħmlux, għax mhux billi nikwotaw, mhux billi naqraw, mhux billi nagħmlu priedka fuq ġiex flus, ħanaraw x'hemm qabel, ħanaraw x'hemm wara f'dawk il-flus. U mbagħad inkunu nistgħu niddiskutu. Ħanedilkom minn issa ħajkun messaġġ li l-Kristjani mhumiex se jieħdu bih, ħajħdu pjaċir bih. Żgur mhux forsi. Ejja ħalli inkomplu dal-programm għall-umma.
Mela, u qed naraw allura li meta l-poplu tal-Alla mexa mal-Alla kien imbielek u meta l-poplu tal-Alla ddeċida li jmur jadur Alla toħra waqgħet il-kollha tal-Alla fuq dak il-poplu. U dejjem Alla għallhom isma' ejjew lura duru lejja. U fuq dan nitkellmu fil-programm li jmiss. Vers 11. Aqdu lil-mulej bil-biża'. Din hija xi ħaġa li anki l-Apostlu Pawlu jikkwota. X'aħna ħafna drabi nikkwataw xemm fit-Testament il-ġdid, meta ngħid aħna ġifier il-Kristjanità, mhux aħna ta' Malta Messjanika, għax aħna il-komunità Malta Messjanika nippritkaw il-Bibja kollha, nagħlmu l-Bibja kollha, niddiskutu il-Bibja kollha minn Ġenesi sa Revelazzjoni. U meta nikkwataw il-Pawlu aħna ngħidulkom Pawlu minn fejn ġab dak it-tagħlim, huwa importanti ħafna li tkunu tafu Pawlu minn fejn ġab dak it-tagħlim. Mill-istess skritturi li ħafna mexxejja spiritwali fil-Knisja Moderna Amerikana llum jgħidu m'għadniex taħta. Minn hemmhekk iġibu t-tagħlim Pawlu. Pawlu stess qalilna biex naqdu l-Alla bil-biża' u trejjit imma bħalma qed taraw. Aqdu l-Alla bil-biża' huwa vers minn Sal 2 meta Pawlu kien qed jgħid biex naqdu l-Alla bil-biża' u trejjit kien qed jikkwota Sal 2. U żgur li Pawlu kien jemmen fl-Antik Testament, u żgur li Pawlu baqa' jimxi mal-liġi, u żgur li Pawlu qatt ma'allem, qatt ma priedka biex il-liġi tiġi miksura. Ejja ħanaraw x'qal Pawlu lill-Filippini fl-ittra tiegħu. U ħanibdew minn vers 12. Għalhekk, eżiż tiegħi, bħalma dejjem u bdejtu mhux biss meta kont magħkom, imma wisq aktar issa li m'iniex magħkom, ħabbirku għas-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trejjit. Qed taraw illi Pawlu hawnhekk kien qed jikkwota Salm 2 ma kienx qed jivvinta xi ħaġa milli ħasebu. Alla hu li jaħdem fikom u jġielkom tridu tħabbirkom biex tagħmlu dak li jogħġob lilu. Mela biex aħna nagħmlu dak li jogħġob lilu huwa Alla li qed iqanqalna, huwa Alla li qed iħeġġiġna, huwa Alla li qed jimbuttana sabiex inkunu nistgħu nagħmlu dawn l-affarijiet. Għaldaqstant, jekk inti wieħed minn dawk li temmen li llum ma tekx taħt il-liġi u għaldaqstant inti kontra l-liġi ta' Alla, saqsi lilek innifsek ħabib tiegħi, min qed jaħdem ġo fik lilek, min qed iħeġġek biex temmen hekk, min qed iħeġġek biex twassal il-messaġġ illi llum ma tniex taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla. Żgur mhux forsi bħalissa ħafna nies wafqu l-messaġġ hawnhekk u ma jridux jisimgħu aktar. Imma aħna ħankomplu, għax aħna noħorġu il-verità kollha u ma naqrawx biss il-vers li jogħġob lilna. U għaldaqstant ħankomplu naqraw il-vers li konna qed naqraw fejn jgħidilna hekk ara aqdu lil-mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu. Bir-roda riġlejh busu hija sejħa biex nissottomettu taħt l-awtorità ta' Jaxua. Taħt il-kelma tal-Alla nerġa' ngħid Jaxua il-Messija huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Jekk aħna rridu noqgħdu taħt l-awtorità ta' Jaxua, irridu noqgħdu taħt l-awtorità tal-kelma tal-Alla. Ma tistax tissepara l-Jaxua mill-kelma tal-Alla. Ma tistax tissepara il-verità mill-ispirtu. Dan għandna tal-infu, tistgħu tmorru tfittxu fuq YouTube issibuh hemm u semgħu kemm hu sabiħ interessanti. Din hija sejħa meta qed jgħidilna busu riġlejh, aħna nafu illi kienet kultura fin-naħa tinsewx il-kelma tal-Alla hija mibnija fuq il-kultura tan-naħa tal-Lvant. Il-Lvant imbijat u meta aħna naraw il-kultura tal-Lvant x'kienet? Il-kultura tal-Lvant kienet illi meta tiltaqa' ma' xi ħadd ikbar minnek inti tinżel tbusu saqajh biex turih li qed tissottometti taħt l-awtorità tiegħu bħalma għamel fl-aħħar mill-aħħar anke Abraham tiftakru meta derulu dawk it-tliet
personaġġi u Abram niżel wiċċu mal-art jilqagħhom. Jiġifieri Abram kien qed jgħidilhom jiena qiegħed sottomess taħtkom. U ħafna fil-fatt huma dawk illi jridu lil Jaxua jaħsillhom saqajhom. Imma huma l-istess ħafna li ma jridux ibusu saqajn Jaxua. Meta niġu biex nobdu r-raba' mandament, ħafna huma dak il-Kristjani li mhumiex lesti ibusulu riġlejh lil Jaxua. Meta niġu għar-raba' mandament, meta niġu biex npoġġu bil-qiegħda fuq il-mejda tal-ikel, meta niġu biex niċċelebraw festi, ħafna huma dawk li ma jridux ibusu riġlejn Jaxua. Imma meta tasal il-festa tarawhom jiġru fuq quddiem ħalli r-raj spiritwali tagħhom jaħsellhom saqajhom. Ġwanni 14 bit-tiegħi. Ħajja ħa naraw xejdilna Ġwanni kapitlu 14 versu 21. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobb ukoll il-missieri u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Qed jagħmililna ċara Jaxua, min iħobbni iżomm u jħares il-kmandamenti tiegħi. Mela għadhom hemm il-kmandamenti. Mela għad irridu nobduhom il-kmandamenti, għad irridu nħarsuhom il-kmandamenti, mela għadna taħthom il-kmandamenti, mela għadna taħt il-liġi tal-Alla. Bl-ewwel ittra ta' Ġwanni kapitlu 5 versi 2 u 3. Minn dan nafu li nħobbu lillu li tal-Alla, meta nħobbu l-Alla u nagħmlu il-kmandamenti tiegħu. Għax din il-imħabba tal-Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kwotajt daw iż-żewġ skritturi apposta kemm ma tantx għandna ħin noqogħdu ngħidu u nistudjawhom, imma rajt daw iż-żewġ skritturi għal raġuni li meta taqra l-ewwel waħda Ġwanni 14 fejn Jaxua qed jgħidilna żommu l-kmandamenti tiegħi, hawn min jgħidlek għax issa ġiex kmandamenti biss għandna ħobb il-Alla u ħobb il-proxmu tiegħek. Veru, imma dak huwa l-qofol tal-liġi kollha tal-Alla. Biex tħobb l-Alla trid iżżomm l-erba' mandamenti l-ewwel erba' biex tħobb il-proxmu trid iżżomm il-komplementi s-sitta l-oħra. Għalhekk imbagħad rajt it-tieni skrittura għax it-tieni skrittura qed jitkellem issa fuq il-kmandamenti ta' Alla. Issa m'għandniex l-iskuża li għax Jaxua tagħna ġiex kmandamenti ġodda. Hawnhekk Ġwanni fuq il-kmandamenti ta' Alla qed jitkellem. Hemm xi differenza bejn il-kmandamenti ta' Alla l-missier u l-kmandamenti ta' Jaxua? Jiena naf li m'hemmx, jiena ċert li m'hemmx. U għalhekk irridu nibqgħu nobdu il-kmandamenti kollha. Għaliex għandna nibqgħu nobdu l-kmandamenti kollha? Il għaliex hawnhekk qed jgħidilna is-salmista busu bir-roda qed jgħidilna u bir-roda r-riġlejh busu. Jiġifieri noqogħdu attenti ħbib tiegħi li nissottomettu taħt Jaxua. Għaliex bir-roda għax ħafna jissejħu Kristjani imma meta jiġu għal taħt l-awtorità ma jridux joqogħdu. Irridu jibqgħu jiksru s-sibt qaddies, irridu jibqgħu jieklu laħam maħmuġ. Irridu jibqgħu jiċċelebraw festi pagani li Alla jabborri u li ma qalinniex biex niċċelebraw. Imma mbagħad is-seba' festi li Alla ordnanna niċċelebraw dawk ma nagħtux kasom. U żgur li bir-roda nbusulu riġlejh Jaxua. Imbusulu saqajh bir-roda għal dawk illi jimxu miegħu imma aħna nafu illi għax aħna umani ser naqgħu. U għalhekk inbusru saqajh bir-roda x'qed infittxu l-maħfra tiegħu. Imma ninjaf il-verità
u jaqpa ma jemminix u jaqpa jallima u jaqpa jipritka, dak ngħidlek jiena mhux bir-roda jrid ibuslu saqajh il-Jexua. ħafna għar mill-li bir-roda jrid jersaq lejh. Għaliex għax il-verità ħafna jafuha, imma ma jridux jaċċettaw illi ibidlu l-istil ta' ħajja tagħhom. Ejja ħankomplu. U allura qed naraw illi hawnhekk qed idin nisma' bir-roda ejja nbusu saqajn Jexua il-Messija. Jiġifieri ejja inħadmu s-salvazzjoni tagħna bil-biża' u trejt, ejja nissottomettu lil nfusna taħt l-awtorità ta' Alla l-Missier permezz li naċċettaw il-Jexua bħala s-Situ s-Salvatur tagħna, imma s-Situ s-Salvatur tagħna ma jfissirx li issa nista' nikser il-liġi x'kien irrid għax Ġesu salvani. Ejja noqogħdu attenti għax xi ħaġa oħra li l-Apostlu Pawlu qal li jekk aħna ħaneqpaw niksu l-liġi, jekk aħna neqpaw nagħmlu d-nubiet, jekk aħna qatt ma ħanitalmu, qatt ma ħanniefqu nagħmlu d-nubiet, allura s-salib ta' Jexua għalina ma jfisser xejn. Is-salvazzjoni ma toċċ għalina. Għaliex għax jekk inti taf il-verità, tittimxi għalik il-verità, mhux tibqa' tikserha. Araw x'inhi l-konsegwenza jekk aħna neqpaw nemxu mhux taħt l-awtorità ta' Jexua. Araw x'ser jiġri lil dawn ħafna slatin, mexxejja, popli li ma jridux jafu b'Alla, li ma jridux joqgħdu taħt l-awtorità t'Alla, ara x'se jiġrilhom. Vers 12 ikompli hekk ara. Li ma jadabx u intom tinqerdu għax malajr tixel il-qilla tiegħu. Mela l-ewwel kellna l-Alla paċenzjuż. Alla rridu ma jadab, imma l-mument li jadab malajr tixel il-qilla tiegħu. U għalhekk jiena xi ħaġa li nagħmel, xi ħaġa li nagħllem fil-komunità Malta Missjonika, nemmen li dak li għaddejjin minnu bħalissa huwa biss beżbiża li Alla qed iwissi biha lid-dinja biex iddur lejh, imma malajr ser tixel il-qilla tiegħu ta' għax id-dinja ma tridx iddur lejn Alla. Id-dinja moħħa kif se tfejjaq dan, kif ħateqreb dan il-virus biex jekk jista' jkun nerġgħu mmorru ngħixu dik il-ħajja xellerata li konna ngħixu. Ejja ħanerġgħu nibdu mmorru noffendu l-xulxin fil-groundijiet tal-isports, ejja ħanibqgħu mmorru fil-ħwien niskru, ejja ħalli nibqgħu nagħmlu il-ħniżrijiet kollha li l-bniedem irid jagħmel. Imma qed naraw, ejja noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Għax malaj se tixel il-qilla tiegħu issa, s'issa qed narawha ftit da tibda. X'ser tagħmel id-dinja meta jibdu jaqgħu l-kastigi li hemm fit-tip ta' rivelazzjoni? X'ser tagħmel id-dinja meta issa se jibda jiġi Mart illi m'aħniex kapaċi nfejqu? Kemm hemm affarijiet li rridu nistudjaw ħbib tiegħi? Kemm hemm affarijiet fit-tip ta' rivelazzjoni li jgħidilna x'ser jiġri? U ħafna jaħsbu li se jkunu għaw għax se jkunu nħatfu. Ma rajniex hekk f'Zakkarija. Ma rajniex hekk f'Zakkarija, f'Zakkarija meta se jiġi Jexua se jkun hemm nies minn tiegħu. Se jkun hemm nies li jgħixu Ġerusalemm u ser jaqbgħu jgħixu hemm. Nies li jemmnu fih. Imma dak studju ieħor. Ejja ħalli nkomplu. Mela qed naraw li dana il-vers qed jurina ħbib tiegħi kemm Alla jħobbna. Alla tant ħobbna li ma jridniex nintilfu. Qed iwissina qed jgħid nisma' ħodu ħsieb li ma tmorrux tintilfu. Alla ma jrid li l-ħadd jekk jista' jkun jintilef. Il-fatt li ħafna mhumiex ser jgħaddu l-ħajja ta' dejjem ma' Jexua mhijiex għażla ta' Alla imma hija għażla ta' dawk l-istess persuni. Huwa aħna li nażlu jekk immorrux ngħixu għall-ħajja ta' dejjem ma' Jexua jew inkella għall-qerda t-tieni mewt tat-telfien. Araw x'jgħid l-Apostlu Pietru. Ħammorru fit-tieni ittra ta' Pietru, kapitlu 3 vers 9 fejn taqra hekk ara. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedid tiegħu f'kalma waħda l-mulej dak li wieħed jagħmlu. Aħna forsi narawha ġeha fit-tul,
imma Alla għandu l-ħin tiegħu. Ftakru li Alla fejn jgħix m'għandux alloġġ. Alla il-bieraħ illum u għadu ma dejjem l-istess ħin. Alla dak li ħajamel 1000 sena oħra qed jagħmlu issa. Dak li jagħmel 6000 sena ilu qed jagħmlu issa. Għax Alla m'għandux alloġġ, huwa l-bniedem li ħoloq l-alloġġ, il-bniedem li ħoloq il-ħin. U allura aħna li naraw li Alla jdum ma jaġixxi, kemm ħajdum ma jfejjaqni, kemm ħajdum ma jtini biċċa ħobs il-mulej, kemm ħajdum ma jgħin il-mulej, kemm ħajdum ma joħroġni minn din is-sitwazzjoni il-mulej. Le. Il-mulej jaf eżatt meta għandu jgħinek, il-mulej jaf eżatt meta għandu jfejqek jekk inti eligibbli biex tfieq. Il-mulej jaf il-mument li għandu jtik tiekol, il-mulej jaf il-mument li għandu joħorġok mis-sitwazzjoni, kollox jaf il-mulej. Għalhekk qed jgħidilna l-Apostlu Pietru mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wilied tiegħu kif jaħsbu xi wħud, eżatt hekk kollha qed ngħidu veru. Imma qed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef, imma li kulħadd jersaq għall-indiema. Mela meta qed naraw dan affarijiet iseħħu madwarna, qed iseħħu li Alla qed jieħu paċenzja bina. Aħna ma ħaqniex ngħaddu għal ħajja ta' dejjem ħbib tiegħi. Aħna maħniex dejni li ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Aħna għal Alla x'kien irid jista' jqirridna u jerġa' jibda l-umanità mill-ġdid. Bħalma fil-fatt tagħmel meta għarraq id-dinja fi żmien Noè. Bħalma fil-fatt ser jagħmel issa meta Alla ser jaħraq id-dinja. U mbagħad tibda ħajja oħra għal dawk li se jgħixu għal dejjem ma jgħixuha. Imma Alla jixtieq li kulħadd kieku jindem u għalhekk dal-affarijiet qed isiru bil-mod u aħna ngħidu dejjem ngħidu ma kemm ħajdu ma jiġi Jaxua. Inna nistennew il Jaxua minn żmien l-Apostlu Pawlu, minn meta tela s-sema fl-aħħar mill-aħħar, minn meta Jaxua tela s-sema ilna nistennew ġej lura. U jekk taraw intom anke Pawlu stess jgħid. Jgħidilha li Jaxua dalwaqt reġa' ġej qed nistennew ġej. Dak kien 2000 sen ilu. Imma għal 2000 sen ilu ma jfisser xejn. Imma huwa żmien ta' opportun għal dawk il-ġenerazzjonijiet kollha, dawk in-nies kollha li għaddew matul dal-2000 sena biex jindmu. U x'inhi r-risposta ta' ħafna minn daw il-popli? Le, ma rridux nindmu, le, irridu niqpaw ngħixu kif qed ngħixu, irridu niqpaw ngħixu l-ħajja li toġob lilna, irridu niqpaw ngħixu mhux taħt l-awtorità tiegħek, imma taħt l-awtorità tagħna stess. U aħna niddeċiedu x'inhu tajjeb u ħażin għalina, hekk qed jgħidulu ħafna lill-mulej. U għalhekk il-mulej qed joħodha bil-mod qed iwissina permezz ta' dak li qed jiġri madwarna. Mad-dinja kollha mhux biss il-pandemija ta' tinsewx m'għandniex nitkellmu fuq il-pandemija bissa, meta aħna naqraw Mattew, tinsewx x'qrajna fl-ewwel programm, qed nitkellmu fuq gwerer bejn nazzjonijiet, qed nitkellmu bejn ġnus, popli u kontra popli, l-istess poplu maqsum jiġġieldu kontra xulxin. Dawn l-affarijiet, terremoti, maltempati kbar. Dawn l-affarijiet kollha qed isseħħu għalina bħala twissija. Għaliex għax il-mulej ma jrid ħadd jekk jista' jkun li jintilef. Għalhekk qed itina din it-twissija, għalhekk qed jgħidilna aqdu lil Jaxua, emnu fih, busulu saqajh bir-roda li ma jadabx u intom tinqerdu għax ma lajtixel il-illa tiegħu. Tal-korla tal-mulej fuq din id-dinja f'daqqa waħda u mbagħad ikun tal-wisq. Nafu x'ġara fi żmien Noè, kemm ħadd ma jemmnu l-Noè, meta bdiet niżla x-xita, kollha marru jħabtu l-bib tal-arka, ma l-bib tal-arka kien magħluq. Il-mument li Alla jalaq il-bib għal xejn ħabtu, għal xejn nikbu ngħidu għax il-bib ikun inħalaq. It-tieni parti tal-aħħar vers 12 jaqra hekk ara, ħinja dawk kollha li jistkellmu fih. U din hija xi ħaġa interessanti wkoll li għaliex hawnhekk Alla f'dan il-vers qiegħed iwedna illi dawk
illi jaċċettaw il-Jaxua bħala Situ Salvatur tagħhom għal daqstant jażlu li jimxu mal-kelma tal-Alla, mat-Torah ta' Alla, Alla qed jgħid isma' intom tkunu ħinja. Jekk intom qed jgħidilna l-isma' jekk intom lesti li terġgħu idduru lejja, jekk intom lesti li tagħtu qima lill-Ibn il-Messija, jekk intom lesti li timxu mal-istatuti tiegħi, mal-istruzzjonijiet tiegħi, mal-praċetti tiegħi, mal-kmandamenti tiegħi, mat-Torah tiegħi, intom tkunu imberkin. X'inhi l-problema? Il-problema hija li ħafna dan id-diskors ma jemnuhx. Ħafna jaqrawh u ħafna ma jagħtux kasu, ħafna jibqgħu dejjin. Rajt, suppost taqra san fil-ġimgħa, rajtu san tnejn, ijwa passer rajtu san tnejn. Tajjeb, proset. Fim xi ħaġa? Qiegħed verament temmen li jekk inti taċċetta li timxi taħt l-awtorità ta' Jaxua, jiġifieri li timxi taħt il-liġi tal-Alla, inti tkun imbierek. Qiegħed tifhimha din. Jew għadak ħatiqpa' s-sabbat saqajk u tiqpa' tgħid jien m'għadniex taħt il-liġi. Ħbib tiegħi Alla tagħna żewġ għażliet. Għamel żewġ għażliet, issa wasta għal kull wieħed waħda minna li ma triq aħna ser nażlu. Għamilna studju qabel da fejn semmejnieh għaddu mit-triq id-dejqa. Prattikalment, iva, hemm żewġ toroq. Waħda hija dejqa u twassal għall-eternità, l-oħra hija wiesa u twassal għat-telfin. Issa, is-soluzzjoni hija f'idejna. Aħna rridu nażlu mill-ma triq ser ngħaddu. U jekk tiftakru xedna fl-ewwel programm, edna isma' wara li qrajna Mattew kapitlu 24, jien għattilkom isma' is-soluzzjoni biex neqgħu nżommu sħiħ sal-aħħar għax dan huwa l-qofol issa ta' dan is-salm, allura meta qed naraw in-nies kollha, id-dinja kollha ġejja kontra Jaxua, dawk li kapaċi jżommu sħiħ jemmnu f'Jaxua sal-aħħar ħajkunu mberkin u għattilkom biex inkunu kapaċi nżommu sħiħ sal-aħħar anke matul il-persekuzzjoni li nemmen li dal-waqt ser tibda, is-soluzzjoni hija faċli għedtilkom jien, vera faċli. X'inhi? Emmen f'Jaxua. Aċċetta li Jaxua huwa s-Situ Salvatur tiegħek. Emmen li Jaxua huwa dak li mejt għalik fuq l-ewda. U għaldaqstant biex tirringrazzja l-Alla ta' dak li għamel miegħek, inti kull ma trid tagħmel huwa tissottometti lilek innifsek taħt Alla. Toqgħod taħt il-liġi tal-Alla. Tagħmel dak li Alla qed jgħidilna biex nagħmlu fil-kelma tiegħu. Li taċċetta l-Messija bħala s-Salvatur tiegħek hija s-soluzzjoni biex aħna nkun nistgħu naslu sal-aħħar anke jekk tiġi l-persekuzzjoni fuqna. Ma ninsewx illi il-kelma tgħidilna Alla huwa t-torri tagħna, Alla huwa t-tarka tagħna, Alla huwa l-fortizza tagħna. Imma Alla huwa daw kollha biss jekk inti verament temmen fi Jaxua il-Messija. Kif rajna ħbib tiegħi anke għal dawk li kienu magħna fis-salm fl-istudju ta' li semmejtilkom għadhom it-triq id-dejqa minna studju ta' Salm 95 u l-istess bħal Salm 95 dan is-salm jibda billi jgħidilna isma' fejn qed jiġru dal-affarijiet imma mbagħad jispiċċa bit-twissija. L-istess bħal ma' Salm 95 l-ewwel qalilna kif għandna ngħixu l-ħajja li għandna ngħixu f'aħru l-mulej u mbagħad spiċċa bit-twissija. Hija xi ħaġa ċara li l-mulej jwissina ħafna drabi għaliex għax ma jridx li aħna nintilfu. U allura biex nikkonkludu l-programm tiegħi li nista' ngħidilkom hija din, Alla għamel żewġ għażliet qudiemna. Inti, x'ser tagħżel? Ħa tagħżel li tibqa' tippersisti tibqa' tinjora l-awtorità tal-Alla n-nissier? Inti ħa tibqa' tgħid li inti Kristjan imma ma tridx toqgħod taħt il-liġi tal-Alla? Jew inkella ser tara x'qed tgħid il-kelma tal-Alla u verament timxi magħha kollha. Ħbib tiegħi, għamlu favur għalikom nfuskom. Għamlu għażla tajba llum qabel ikun tal-Wisq. Għamel għażla illi tissottometti ruħek taħt Jaxua.
sottomissjoni sħiħa mhux fejn jaqbel lilek ta'. Ejja ħanatu l-lejaltà tagħna lejn Jexua il-Messija. Bħalma dejjem ngħidilkom jien ħbib tiegħi qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem il-kumplament ta' sħabi ta' Malta Messjanika insellnilkom.